Il-falliment fil-reforma tal-kura primarja, il pazjenti fuq stretchers fil-kurrituri tal-Star Mater Day u l-waiting list għall operazzjonijiet l-istat ħażin tal ambulanzi u l-azla irregolari tal-konsulenti medici. Problemi li jinkwetaw li l-eluf ta' Maltin u għawċin. Ebda wahda minn dawn il-problemi izda ma tinkweta li l-ministru Jason Azzopardi li ma għan esprima il-fiduċja assoluta tijaw fil-ministru Joe ja Kassar. Ministru, inti għandek fiduċja fġo kassar? assolutament iva. Jina sebġo kassar edha u għet jaqdid miru mod eżemplari, ġust, effiċenti u għet jihu mizuri u ħa mizuri ta' fejda. Skon ġejsin għad soppart il-Maltin u jibbenefikaw mil benefiċċji tal-mizuri li għet jihu l-Ministru tas-Saha. Min kħi għad tal-Professor Stephen Brinkad dwar inti politiku fuq minn jihu l-kura l-kanċer, Jason għad soppart jgħajt li din il legislatura ser tib fakra għal-hidma tal-Ministru ġow Kassar fil-qasam tal-onkoloġija. Unas seppi dak li għet u għet jinnesċu li jamel ġow Kassar, in-roads li umma ta' fejda, sinċerament Walek fl-opinjoni kandu għandu jibqa fil-kabinet nafu li Franco De Bono resa jew seri resa il-mozzjoni e, ta' fi konfronti. Independentement minn xħajt tali deputat, ġew Kassar għandi fiduċja assoluta feħ, mux bis fuq livell personali, għax u u għandu sens gbir ta' rġulija u ta' korrettezza, iżda ka' l-amministrazzjoni u xxol tijaw li jaqdi b-mod ħafna, e, iva, ma' jistax ma' jkollix fiduċja fġew Kassar. Mistoqsi għalix jaħseb il-deputat nazjonalista Franco De Bono bisibu jressa mozzuni ta' sfiduċja f'ġew kassar jek dan verament et uwetta hid ġusta u effiċenti, il-ministru ġejsin għad soppardi u ġepek. Għalix għallura ti deputat nazjonalista stess Franco De Bono. Domanda tajba li għanda tiġi indirizzata li jimminet jagħmel dawk l-akkużi. Niringrazzjak għafna.